Kap 7. Wara dan, Ġesu baqa' jdur fil-Galilija, għax ma rridx joqgħod idur fil-Ludija billi l-Lud kienu qegħdin ifittxu li joqtluh. Kienet qorbot għal-Lud il-festa tal-Erejjex, u ħutu qalulu: "Itlaq minn hawn u mur il-Ludija biex id-dixxipli tiegħek ukoll jaraw l-għemejja li qiegħed tagħmel. Għax ħadd ma jagħmel xejn bil-moħħbi jekk irid ikun magħruf minn kulħadd. La darba qiegħed tagħmel dan kollu, uri ruħek lid-dinja. Għax anqas ħutu ma għemlu fih." Għalhekk Ġesu qalilhom: "Għalija għadu ma wasalx iż-żmien, imma żmien tagħkom dejjem f'idejkom. Id-dinja lilkom ma tistax tobodkom, imma lili tobodni, għax jiena nixħed kontra tagħha li kull ma tagħmelu ħażin. Itilgħu intom għall-festa, imma jiena ma nitlaqx għaliha din il-festa, għax iż-żmien tiegħi għadu ma għalaqlix." Wara li qalilhom dan, baqa' fil-Galilija. Imma wara li ħutu telgħu għall-festa, telgħu wkoll, mhux bid-dier, imma bil-moħħbi. Fil-festa l-Lud bdew ifittxuh u jgħidu: "Dan fejn hu?" Fost il-poplu kien hemm ħafna għajdut fuqu. Min beda jgħid li kien raġel tajjeb u min qal li ma kienx, imma li kien qed iqarraq bin-nies. Madankollu ħadd ma kien jitkellem fuqu bil-miftuħ għax kienu jibżgħu mill-Lud. Il-festa kienet ġa f'nofsa meta Ġesu tela fit-tempju u qabad jgħallem. Il-Lud staġbu bih u qalu: "Da kif jaf daqshekk bla ma tgħallem?" Qabeż Ġesu qalilhom: "It-tagħlim tiegħi mhuwiex tiegħi, imma ta' dak li batni. Min irid jagħmel ir-rieda tiegħu jaf jekk dan it-tagħlim huwiex minn Alla jew jekk kienx ngħid xi ħaġa minn tiegħi. Min jgħid xi ħaġa minn moħħu ikun qiegħed ifittex il-glorja tiegħu innifsu. Iżda min ifittex il-glorja ta' min ikun batu, dan ikun jgħid is-sewwa u fih ma jkun hemm ebda għerq. Il-liġi mhux Mosè tgħidilkom, u madankollu ħadd minnkom ma jħares il-liġi. Għaliex qegħdin tfittxu li toqtluni?" Qalulu n-nies: "Int għandek xitan fik. Min qiegħed ifittex li joqtlok?" Weġibhom Ġesu: "Ħaġa waħda għamilt, u l-koll staġibtu biha. Mosè tagħkom iċ-ċirkonċiżjoni, għalkemm din ma kinitx ġejja minn Mosè, imma mill-patriarki. U intom, lil dak li jkun iċ-ċirkonċiżjoni tagħmlu ilu f'jum is-sibt. Mela jekk intom lil dak li jkun tagħmlulu ċ-ċirkonċiżjoni f'jum is-sibt biex ma tinkisirx il-liġi ta' Mosè, kif se toħduha kontra tiegħi għax f'jum is-sibt fejn jaqd bniedem kollu kemm hu? Tagħmlux il-ħaq fuq dak li taraw b'għajnejkom, imma għamluh skont is-sewwa." Xi wħud min-nies ta' Ġerusalemm qalu: "Dan mhuwiex dak li qegħdin ifittxuh biex joqtluh? Araw, b'wiċċu minn quddiem qiegħed jitkellem u ħadd ma hu jgħidlu xejn. Jaqgħu tassew li l-kbarat qarfu li dan hu l-Messija. Imma dan nafu minn fejn hu. Il-Messija meta jiġi ħadd ma jkun jaf minn fejn ikun ġej." Ġesu huwa jgħallem fit-tempju olla leħnu qal: "Intom lili tafuni u tafu wkoll minn fejn jien. Jiena ma ġejtx minn rajja. Imma wieħed tassew li batni, wieħed li intom ma tafuhx. Jiena nafu, għax jien minn għandu ġej u kien hu li batni." Huma fittxew jaqbduh, iżda ħadd minnhom ma mett idejh fuqu għax is-siegħa tiegħu kienet għadha ma waslitx. Ħafna nies emmnu fih u qalu: "Meta jiġi l-Messija se jagħmel sinjali aktar milli qiegħed jagħmel dan?" Il-Fariżej semgħu x'kienu qegħdin jgħidu fuq in-nies u huma u l-qassisin il-kbar
Batu xi għasis biex jaqbduh. Ġesu qal: Ftit ieħor baqali magħkom, u mbagħad nerġa' mmur għand min batni. Għad tfittxuni u ma ssibunix, u ma tkunux tistgħu tiġu fejn inkun jien. Il-lut bejniethom bdew jgħidu: Mela fejn sejjer dan biex maħniex se nsibuh? Jaqgħu sejjer għand dawk li huma mxerda fost il-Griegi u jgħallem lill-Griegi? Dan xi kliem hu li qal: Għad tfittxuni u ma ssibunix, u ma tkunux tistgħu tiġu fejn inkun jien. Fl-aħħar jum tal-festa, il-jum l-aktar solenni, Ġesu qam jgħid bleħenoli: Min jieħdu l-aċċ, jiġi għandi u jixrob. Kif tajt l-Iskrittura, min jemmen fija, minnu joħorġu xmajjar ta' ilma ħaj. Dan qalu għall-Ispirtu illi kellhom jirċievu dawk li jemmnu fih, għax l-Ispirtu kien għad ma ngħatalhomx, billi Ġesu kien għadu ma ġiex igglorifikat. Meta xi wħud semgħu kliemu qalu: Tassew dan hu l-profeta. Oħrajn qalu: Dan hu l-Messija. Iżda xi wħud qalu: Mela l-Messija għandu jiġi mill-Galilija. Ma tajtx l-Iskrittura li l-Messija għandu jiġi minn nisel ta' David u minn Betlem, ir-raħal minn fejn kien David. Hekk in-nies ma qablux bejniethom minħabba fih. Xi wħud minnhom ridu jaqbduh, iżda ħadd ma mett idejh fuqu. L-għases reġgħu lura għand il-qassisin il-kbar u l-Fariżej, u dawn qalulhom: Da kif ma ġibtuhx magħkom? L-għases qalulhom: Għad ħadd ma tkellem bħalu dan il-bniedem? Qabżu l-Fariżej u qalulhom: Intom ukoll tqarraqtu. Hemm xi ħadd mill-kapijiet u l-Fariżej li jemmnu fih? Ma dawn x'qabda nies misħuta li l-liġi ma jafuhiex. Wieħed minnhom, jismu Nikodemu, dak li qabel kien mara għand Ġesu qabeż u qalilhom: Jaqgħu l-liġi tagħna tikkundanna lil xi ħadd qabel ma tisma' lilu stess ħalli tkun taf x'inhu jagħmel. U huma qalulu: M'intix intu ukoll mill-Galilija hux? Fittex fl-Iskrittura ħalli tara li ebda profeta ma jqum mill-Galilija. U wieħed telqu lejn djarhom.